wasalna f'dana ir-raba' programm f'dina s-sensiela li qed insejħula Mulej x'għandi nagħmel biex ikolli l-ħajja ta' dejjem. U interessanti qed naraw l-istess rakkont ikkwotat minn 3 evanġelisti differenti. Sissa rajna 2, illum ħanaraw it-tielet wieħed u maħniex se neħlu ħafna fuqu illa għaliex il-messaġġ huwa dejjem l-istess għalkemm se naraw xi ħaġa ġo fih illi għalkemm qiegħda fit-tnejn l-oħra li diġà semmejna ma tkellimna xejn fuqha. Imma biex nfakkarkom fuq x'konna qed ngħidu rajna fil-Vanġelu ta' Luqa kapitlu 18 vers 18 fejn rajna wieħed kap ta' sinagoga ġej saqsi lil Jaxwa qallu Mgħallem x'għandi nagħmel biex ikolli l-ħajja ta' dejjem. U interessanti niġbdu l-punt hawnhekk li dana kien kap ta' sinagoga. X'jiġifieri kap ta' sinagoga? Kap ta' sinagoga jfisser li dak kien il-fundatur, dak kien il-bniedem li ħallas biex tinbena din is-sinagoga. Kelma oħra għal sinagoga li hija bl-Ebrajk hija l-kelma xull li tfisser skola. Mela f'kelma waħda dana ir-raġel dana il-kap ta' din is-sinagoga kien il-bniedem li ħallas biex jinbena dan il-post fejn tiġi malma il-kelma ta' Alla. Illa lix qed niġbduh dan il-punt, illa lix iridu nuru l-isma' dan ir-raġel kellu għal qalbu tant il-kelma ta' Alla illi ħareġ minn flusu biex tinbena skola biex il-poplu jitgħallem. F'kelma waħda kienu ħobba l-kelma ta' Alla, la kienu ħobba żgur li kien jafa, tant kien jafa li meta Jaxwa saqsih qallu inti tafa mill-kmandamenti. Dana il-kap tas-sinagoga qallu iva Mgħallem, qallu dak jiena kollha dejjem żammejthom dejjem għamilthom mitfoliti. Jiġifieri kien jaf il-kelma ta' Alla x'inhi. Fir-rakkont ieħor imbagħad naraw il-rakkont ieħor mill-vista ta' din id-darba l-Evanġelista San Marku fejn rajnieh itina wkoll xi informazzjoni żejda li ma kienitx fluqa. L-ewwel waħda kienet li dan ir-raġel ġie jiġri għax induna li Jaxwa kien ser jitlaq u kien hemm urġenza li jkollu r-risposta għall-mistoqsija tiegħu għax dana ovvja ma jridx li jitlef ruħu. Allura biex ikun ċert għalkemm bħalma qedtilkom u kien diġà jaf għall-kelma ta' Alla studja imma issa mar għand Jaxwa illi jaf li dana kellu verament talim li ma kienx hemm bħalu fost ir-rabbini l-oħra. It-talim li kien jgħallem Jaxwa ħadd ma kien jgħallem bħalu. U għalhekk mar bil-ġiri għandu u nxtieħed għall-kubteħ qudiemu bħala sinjal ta' qima il għaliex Jaxwa kellu dik il-vera il-kelma anki l-Vanġelu jgħidilna illi kienet kelma ta' awtorità. Meta kien jitkellimha Jaxwa kienet kelma ta' awtorità. Għaliex? Għax Jaxwa kien jitkellem il-kelma ta' Alla, il-liġi ta' Alla kien jispjega it-tora skont kif suppost nimxuha u mhux kif kienu jispjegawha ir-rabbini l-oħrajn l-għalliema l-oħrajn li kienu jispjegawha skont kif kien jogħġob lilhom. Xi ħaġa simili li anke llum issir fil-knejjes Kristjani jagħmlu l-kelma ta' Alla skont kif toġob lir-raj spiritwali, skont kif jaqbel lilu u mhux verament skont dak li hemm miktub. Dinha kienet id-differenza bejn il-kelma ta' awtorità li kien jgħallem Jaxwa u l-istess kelma imma mill-vista tal-bniedem li kienu jgħallmu il-rabbini l-oħrajn. Issa ser ngħaddu għat-tielet rakkont, l-istess rakkont din id-darba ħanarawh issa mill-viżjoni li qed jispjegah l-Apostlu Mattew. L-Evanġelista Mattew ukoll itina ir-rakkont ta' dina l-istorja u għaldaqstant bħas-soltu nitlobkom tmorru miegħi fil-Bibja tagħkom araw dejjem li jkollkom il-Bibja il għaliex jekk inti ma tiċċekkjax dak l-għallim qiegħed jgħidlek taf tkun qed tiġi imqarra. U ma nitlobkom tmorru miegħi fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 19 vers 16 illi jaqra hekk. Resaq wieħed fuqu u qallu: Mgħallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? U Jaxwa qallu: għaliex tistaqsini fuq it-tajjeb? Wieħed hu t-tajjeb, jekk inti trid tidħol fil-ħajja ħares il-kmandamenti. Mela qed nerġgħu naraw
għal darb'oħra hawnhekk l-istess mistoqsija. Mallem, x'għandi nagħmel biex ikolli il-ħajja ta' dejjem, biex nikseb il-ħajja ta' dejjem, għax il-ħajja ta' dejjem hija xi ħaġa li aħna rridu naħdmu biex niksbu. Naf li kien hawn min waqqaf widnejh issa u ħaqqa x'iridu nagħmlu aħna rridu nagħmlu xi ħaġa biex niksbu l-ħajja ta' dejjem, iva. Skont Jaxua rridu nħarsu il-kmandamenti. Mela rridu nħarsu l-kmandamenti inti tittara li ma toqtolx, ma tisrax, ma tgħidx gideb, ma tixtieqx affarijiet bejra ta' ħadd ieħor, tittara li jkollok Alla wieħed, tittara li ma tadurax idoli, tittara li tweġġaħ l-ommok il-missierek, tittara li ma semmix nisem Alla fil-batal u tittara li żżomm is-sibt qaddis. Iva tittamel xi ħaġa. Tittara li daw l-10 qed tagħmilhom. Jekk inti toqgħod tikser daw il-kmandamenti inti ma tistax tikseb il-ħajja ta' dejjem. U qedtilkom li hawn xi ħaġa hawnhekk u ħanitkellmu fuqha għax hija importanti bħala kelma, issa ngħaddu għaliha, imma ma ninsewx li x'inhi l-mistoqsija da saqsa mistoqsija li Jaxua qallu mallem x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem, qabel Jaxua qallu ħares il-kmandamenti. Sempliċi. Ma nistawx ngħidu li mhux veru, ma nistawx ngħidu li din hija gidba jew mhux veru, hawnhekk qiegħda miktuba, ħarsu fil-Bibja tagħkom u waraw għat-tielet darba jekk din hix ir-risposta li Jaxua tan il dan il-bniedem. Iva, trid temmen f'Jaxua. Inti ma tistax issalva jekk ma temminx li Jaxua hu. X'jiġifieri Jaxua hu? Jaxua huwa il-kelma t'Alla magħmul bniedem. Mela jekk jiena rrid nemmen f'Jaxua li huwa l-kelma t'Alla, jiena rrid nemmen fil-kelma t'Alla. Jaxua huwa dak li huwa miktub bl-iswed fuq l-abjad f'dan il-ktieb. Dak hu Jaxua. Mela biex nimxu wara Jaxua rrid nagħmel dak li miktub iswed fuq l-abjad f'dan il-ktieb. Tajjeb, u f'dan il-ktieb imkien miktub li Jaxua waqqa l-liġi, mela il-liġi rridu nibqgħu nimxu warajha. Imma nerġa' ngħidilkom dan huwa Jaxua li qed jitkellem. Araw l-awtorità minn ġejja. Lil Jaxua saqsa da, lil Ġesuja saqsa qallu mallem x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. B'awtorità Jaxua rrispondih ħares il-kmandamenti. Għalhekk jiena ngħidilkom ħbibtej toqgħodux fuq il-bniedem, speċjalment dawk in-nies li jgħidulkom illum ma tniex taħt il-liġi, illum m'għandekx għalfejn żżomm l-10 kmandamenti. Jew xi wieħed minnhom. Għax anke jekk ma żżommx wieħed minnhom, isek ksirthom kollha l-Alla ma jfisser xejn. Inti trid tħobb l-Alla b'qalbek kollha jfisser li l-10 huma trid tipprova żżommhom, mhux wieħed twarbox ma jaqbillekx. Għax dak se jtelliflek ħafna finanzi jekk iżommu. Nerġa' ngħidilkom mhux il-bniedem irid jgħaddilkom il-verità, imma kliem Jaxua stess huwa l-Ispirtu Santu illi meta inti suppost tirċievi imexxik fil-verità. Ġwanni kapitlu 16 vers 13. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għal verità kollha. X'bajna ngħidu x'inhi l-verità. Il-kelma tiegħek hija l-verità qallu Jaxua lil Alla l-missier. Anke s-salmista jgħid li l-kelma t'Alla hija l-verità. U hija għal dejjem ma tispiċċa qatt. X'konna qed naraw u ma semmejniex fiż-żewġ rakkonti l-oħra bħalma dejjem nidilkom qatt m'għandna naqraw il-Bibja biex ngħidu qrajniha, imma rridu naraw x'inhu l-messaġġ. U kelma partikolari li diġà ċennajt għaliha ftit issa ma ħanerġa' niftaħ naqra fuqha insibuha fil-mistoqsija li dana il-kap tas-sinagoga dana ir-raġel qiegħed jagħmel lil Jaxua. Mallem, x'għandi nagħmel? Iva, trid tagħmel xi ħaġa. Mhux issa għax inti għandek il-Jaxua bħalma jgħidulek fil-knejjes, ara issa ċefejt il-Ġesu, issa qobbil qiegħda hemm ta' Alla għandu pjan għalik u ħajużak inti xogħolok tara x'inhu l-pjan t'Alla f'ħajtek. Nerġa' ngħidlek, il-pjan t'Alla f'ħajtek huwa li tagħmel ir-rida tiegħu. X'inhi r-rida tiegħu? Li timxi wara Jaxua, li timxi wara Kristu. Minnu Kristu il-kelma t'Alla magħmul bniedem. Ir-rieda t'Alla għalik hija li timxi wara il-kelma tiegħu. Mingħajr ma toqgħod iġġib argumenti li xi vers waqqa lil ieħor. Imkien Alla mhux Alla ta' konfużjoni, jekk Alla qal isma'
il-liġi tiegħi, il-liġi talla nsibuha fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Dirrit nagħmilha ċara, mhux ħolqot indur mal-lawża m'għandix għalfejn, il-liġi talla, l-istruzzjonijiet ta' kif għandna ngħixu insibuhom fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Ma dawk trid timxi, fuq hekk tkellmu l-profeti, fuq hekk tkellem Jexua, fuq hekk tkellmu l-apostli fl-itri tagħhom. Dejjem li l-poplu qallu indem u erġa' ibda obdi t-Tora, l-istruzzjonijiet ta' Alla. Mela irridu nagħmlu xi ħaġa. Allura jiena jekk ma nafx l-istruzzjonijiet tal-Alla x'inhuma, kif ser nimxi magħhom? Ma nistax nimxi ma' xi ħaġa li ma nafx xejn fuqha, irid inkun naf x'inhi. U l-problema hi li ħafna ma jaqrawix għaliex ħafna huma mqarqa għax jgħidulhom isma'. Issa m'għandniex taħt it-Testament l-Antik, bħal dak li qallu l-kelma talla hija antika. Il-kelma talla hija l-istess il-bieraħ illum u għaldejjem qatt mi antika, m'hemmx kelma antika talla, il-kelma talla hija friska llum daqs meta ta' 4000 sena ilu fuq il-muntanja Sinaj. L-istess. Il-kelma talla l-10 kmandamenti ħanamela ċara, l-10 kmandamenti huma xi ħaġa li Ġwanna l-Apostlu ra fil-viżjoni meta Alla tella fl-Ispirtu fis-sema u urih it-tron, quddiem it-tron l-Apostlu Ġwanni morru waqraw il-ktieb tar-Revelazzjoni ħadd tkunu tafu u taraw x'ra Ġwanni quddiem it-tron. Ra l-arka tal-patt, il-kelma patt tfisser xi ħaġa ta' ġifieri patt bejn Alla u l-bniedem, patt li Alla għamel mal-bniedem. U ġo fiha hemm il-kmandamenti l-10 huma għaliex? Għax il-patt ta' Alla huwa isma' jekk inti temmen, jekk inti tgħix, jekk inti iżżomm dawn l-10 kmandamenti tgħaddi għall-ħajja ta' dejjem. Ma jfissirx li għax inti teqgħod tgħid jien Kristjan ammen u Hallelujah praise the Lord, daqshekk ma jfissirx li inti ħatgħaddi għall-eternità. Tgħaddi għall-eternità x'timxi wara Jexua u għax timxi wara Jexua tħares il-kmandamenti. L-10 li huma nerġa' ngħid. Ġwanni ma qalx isma' disa rajt tax un bat mit Jexua u r-raba wieħed baqa ma qbelniex insommuh le. L-10 kmandamenti għadhom hemm li titiżżomm il-jum tas-sibt qaddis għadu hemm, għadu jottal Alla u jibqa' jottal Alla. U dak il-kmandament huwa wieħed milli jridu nirrispondu għalih. Bħalma rridu nirrispondu għall-oħrajn. U x'se tirrispondi għalih inti li ma temminx li għadna taħtu issa? X'se tgħidlu lil Alla ma tgħidlek ism inti ma kontx iżżomm sibt qaddis? F'min se twaħħal ħabib tiegħi għax quddiem Alla m'għandek skużi, speċjalment jekk qed tisma' dan it-tagħlim, qed tisma' l-verità. Nerġa' ngħidilkom, iva rridu nagħmlu xi ħaġa, l-ewwel ma rridu nagħmlu nqattaw il-ħin mal-mulej. Għalfejn ħalli l-Ispirtu Santu verament imexxina fil-verità. Jekk inti ma tqattax ħin mal-mulej, il-mulej ma jistax ikellmek, u jekk se jkellmek il-mulej mhux se jgħidlek aħna maħniex taħt il-liġi. Jekk inti fit-talb tiegħek qed tisma' xi ħadd jgħidlek isma' m'għadekx taħt il-liġi ta' żommix, oqgħod attent li ma spiritu qed ikellmek ħabib tiegħi. Ngħidilek bir-responsabilità kollha, imma dik hija l-verità. X'għandi nagħmel? Iva, irridu nagħmlu xi ħaġa. Irridu nżommu l-10 kmandamenti, irridu nżommu il-kelma talla, irridu nimxu mal-kelma talla. U biex timxi mal-kelma talla, tkun taf il-kelma talla xi tgħid. Issa jiena naf x'huma l-argumenti mhux se noqgħod nidħol fihom hawn bħalissa qed nagħmlu studju tal-Paraxaf li ktieb tal-Levitiku, ktieb illi ħafna, meta ngħid ħafna ġifieri ħafna ma jaqrawx għax jgħidu dak m'għodux għalina llum u dan jfisser li il-messaġġ ta' dak il-ktieb mhux jasal. Mhux x'kienu jagħmlu, x'kienu jagħmlu interessanti nkunu nafu, kif kienu jagħmlu dak iż-żmien. Imma illum irridu naraw x'inhu l-messaġġ li Alla qed jgħidilna f'dak il-ktieb. Imma ħafna ma jaqrawx għax ħafna jgħidu isma' dak il-ktieb mhuwiex għalina. Mela, issa rajna 3 rakkonti li huma l-istess minn għajnejn differenti, rajna x'qal Luqa, x'qal Marku, x'qal Mattew, fuq l-istess rakkont, l-istess mistoqsija u l-istess risposta. X'għandi nagħmel biex ngħaddi għall-eternità, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem, x'irrid nagħmel biex nirret il-ħajja ta' dejjem u r-risposta tiegħi x'għad dejjem kienet l-istess. Ħares il-mandamenti. Issa, ħanaddu għal raħħal rakkont li huwa letteralment differenti minn dak li qrajna.
għalkemm huwa l-istess bħalu, tgħidli ġifieri ħadħawwadni, ma jimpurtax. Se naraw persuna issaqsi l-istess mistoqsija lil Jexua u Jexua se jtieħ ir-risposta. Din id-darba l-persuna li ħanaraw mhuwiex il-kap tas-sinagoga, din id-darba mhuwiex dak il-bniedem li ħareġ il-flus biex tinbena l-iskola għall-kelma t'Alla. Imma din id-darba se naraw persuna differenti. U interessanti nkunu nafu minn fejn ġej dan il-persuna. Għaldaqstant biex ma ntawlux iż-żejjed, ejja immorru nerġgħu fil-ktieb ta' Luqa, ħanerġgħu mmorru fil-ktieb ta' Luqa, u din id-darba maħniex se mmorru kapitlu 18 vers 18, imma ħammorru ftit qabel u ħammorru kapitlu 10. Kapitlu 10 versi 25 sa 28. U dawn il-vrus jaqraw hekk. Mela jqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarbu staqsih, Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Jexua, fil-liġi x'hemm miktub, inti x'taqra fiha? U dak wieġeb, inti għandek tħobb il-mulejjella tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu, u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Sewwa weġibt qallu Jexua, għamel hekk u tgħix. Ejja ħalli nibdew nkissru dana l-erba' tifrus biċċa biċċa. Mela, l-ewwel ma qed naraw huwa din id-darba mhux qed naraw il-kap tas-sinagoga, din id-darba qed naraw għaref fil-liġi. Ħanamluha ċara r-risposta toħroġ minn dawn l-erba' tifrus imma mhux dejjem kulħadd jinduna. Meta staqsi xi ħadd tgħidlu inti min taħseb li kien dal-għaref tal-liġi jgħidlek xi avukat. Hawnhekk mhux qed jitkellem fuq xi liġi tal-pajjiż, hawnhekk qed jitkellem fuq il-liġi ta' Alla, fuq il-liġi tat-Torah. Mela, għawex qed naraw, wieħed għaref fil-liġi, mela hemm xi ħadd illi it-Torah jafa studja minn ċkunitu minn meta beda jikber missieru beda jieħdu s-sinagoga, beda jieħdu x-xogħol l-iskola biex jitgħallem it-Torah il-kelma t'Alla sakemm imbagħad għadda biex jagħmel il-bar mitzvah l-magħmudija tiegħu u xorta baj jistudja sewwa. U dan tant studja li huwa għaref fil-liġi. U saqsih il-Jexua, qallu Mallem, x'għandi nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem. Qed nerġgħu naraw il-punt enfasizzat li isma' x'irrid nagħmel. U imkien ma qed naraw Jexua jgħidlu isma' li ma trid tagħmel xejn issa qed taħt il-grazzja brother, issa ħammut għalik jiena brother u m'għandek għalfejn tagħmel xejn inti issa qed taħt il-grazzja. Brother, le, ma qallux hekk Jexua. X'qallu Jexua? Qallu fil-liġi x'hemm miktub, inti x'taqra fiha u bekk nafu li dana ir-raġel kien għaref fil-liġi mhux tal-pajjiż, mhux tal-liġi politika, imma tal-liġi t'Alla. Għaliex Jexua hemmhekk qed jindirizzah il dawn ukoll. Fil-liġi x'hemm miktub, inti x'taqra fiha? U dak wieġeb ara kif kien jafa blamment il-liġi t'Alla da. Blamment kien jafa l-liġi t'Alla. Inti għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu. U lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. X'kienet it-tweġiba ta' Jexua? Sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. X'inhu? Mhux qiegħed taħt il-grazzja da. Irrid iżomm il-liġi biex isalva. Mhux biżżejjed nemmen fi Kristu jien. Bil-maqlub qallu Jexua, ma qalux issa ma tista' tagħmel xejn m'għandek għalfejn tagħmel xejn, qallu żomm il-liġi dik li inti studjajt, dik li inti taf sewwa minn xkunitek, dik trid iżżomm ma dik trid timxi biex tired il-ħajja ta' dejjem. U x'in id-differenza hawnhekk bejn dan l-espert tat-Torah ma mal-kap tas-sinagoga? Differenza kienet waħda. Wieħed ġie biex jistaqsih kif se jagħmel biex jikseb l-eternità għax verament ma rridx li jintelef, irrid li wara din il-ħajja jgħaddi għal ħajja ta' dejjem, u l-ieħor ġie jistaqsih biex iġarbu.
Mela qed naraw l-istess mistoqsija. L-istess risposta imma il-mottiv huwa differenti. Wieħed qed jistaqsih għax irid verament isalva u ieħor ġi biex jinganna minn għalih lil Jexua. Imma qed naraw li r-risposta għall-istess mistoqsija kemm il-mottiv huwa differenti, ir-risposta baqgħet l-istess. Ħares il-kmandamenti, imxi mal-kmandamenti. Il-kmandamenti tafhom dawk trid tagħmel. Iva, trid iżommhom l-għaxar kmandamenti. M'hemm l-ebda skuża quddiem Alla li issa m'għandekx għalfejn timxi ma' dawk l-10 kmandamenti. U meta ngħid 10 ħbib tiegħi nafx qed ngħid l-10 li huma. Mhux 9. Jekk hemm xi ħadd li qed jgħidlek issa m'għandekx għalfejn iżomm is-sibt qaddis għax għalik żammu Jexua, mela allura ir-raġel tiegħek issa jstejbdlek ma' 100,000 mara għax Jexua żamm dik il-liġi u qatt ma wettaq adulterju. Tajjeb hekk. Allura issa lilek jistgħu jiġu u jiserquk, joħdulek kollox u ma jkunu qed jagħmlu xejn ħażin. Għaliex? Għax dik żamma Jexua qatt ma sera allura issa aħna nistgħu nisilqu. Daqshekk banali l-argument li id-dinja ġġib meta jgħidu issa m'għadniex inżommu s-sibt qaddis għax żammu Jexua għalija. Le, inti trid iżommu għalik. Inti trid tirrispondi l-Alla u quddiem Alla mhux ħadd tgħidlu le dak inżommu Jexua. M'għandniex għalfejn inżommu jien. X'għandu x'jaqsam. Min fejn qed iġġibu dan l-argument mill-ġol Bibja li hija l-kelma tal-Alla, min fejn qed iġġibu? Fejn fil-kelma tiegħu Alla x'imkien mill-Ġenesis għar-Revelazzjoni għalilna s-sibt issa m'għadux aktar qaddis. Naf li il-messaġġ qed tisimgħu ma tiġ taċċettah. Alla għalilna intkom poplu ta' raskom jibsa. U l-kelma tiegħu nippruvaw nżommu l-bot minnha. Ħafna jagħmlu hekk fil-fatt, ekku, ħafna jagħmlu hekk. X'inhi d-differenza fir-risposta għalkemm hija l-istess, risposta hija waħda. Imma hemm differenza żgħira bejn dak li qal lill-kap tas-sinagoga għal dak li qal lil dar espert tal-liġi Jexua. X'kienet id-differenza? Il-kap tas-sinagoga qallu ejja u mxu warajja. Stiednu biex imur warajh. Lill-espert tal-liġi li dak li kien jaf it-Tora bl-amment qallu taf għal-liġi dik qed tagħmel, ma qallux ejja warajja. Dik hija l-uniku differenza li nsibu fir-risposta. Ma qallux biex jimxi warajh, irid jgħidlu isma' inti taf x'għandek bżonn. Għaliex saqsejtni. U anki aħna li l-nek li qed jgħidilna Jexua tafu x'għandkom bżonn tagħmlu biex tirtu l-eternità. Tridu timxu warajja. U biex timxu warajja tridu żommu l-10 kmandamenti. Inti ma tistax tgħid li inti Kristjan jekk inti m'intix iżomm l-10 kmandamenti. Issa jiena naf li 99.9 tal-Kristjani iżommu l-kmandamenti, 9 minnhom imma r-raba' wieħed ma jżommux. U hawnhekk tagħmel id-differenza kollha. Illna x'aħna nafu bħalma miktub waħda mill-littri tal-Apostli jekk inti tikser wieħed qisek ksirthom kollha. U meta qed ngħidu tikser wieħed ma jfissirx illi inti ġiet ġi minuta ħażin f'ħajtek u għamilt xi ħaġa ta' dika indimt minnha il-mulej jaħfillek jerġa' jqajmek u jerġa' imexxik fit-triqatu. Meta qed ngħidu aħna tikser kmandament tikser il-liġi. Bħal meta tajt il-isma s-sibt illum m'għadux qaddis u teqpa' sibt wara sibt wara sibt wara sibt, anki jekk tgħix 80-90 sena teqpa' tikser dak il-kmandament. Hemmhekk għandek problema. Hemmhekk issa isek ksirthom kollha quddiem Alla. Mhux għax forsi għala xi ħaġa u ksirtu darba, dispjaċik tindem mela le Alla fil-grazzja tiegħu jaħfillek, imma jaħfillek għax inti tindem. Jekk inti għomrok kollu teqpa' tagħmel l-istess żlub, m'intix tindem. Mhux veru qed jiddispjaċik minn dak il-ħażin li qiegħed tagħmel. Bħalma qedtilkom fl-ewwel programm, ejja nħarsu lejn ir-risposta ta' Jexua minn għajnejn tat-tifel innoċenti jew tat-tifla innoċenti. Ejja nħarsu lejha minn għajnejn tat-tfal innoċenti. X'inhi t-tweġiba li Jexua ta'? X'inhi r-risposta li Jexua ta'? Tafhom il-mandamenti, dawk trid tagħmel. Ma dawk trid timxi, dawk trid tħares, dawk
trid iżżomm biex tkun tista' tgħaddi għal ħajja ta' dejjem. Mhix daqshekk tqila, tant mhix daqshekk tqila li anke tfal żgħar. Anke t-tfal żgħar jafuha din. L-espert, pereżempju, l-espert tal-liġi hawnhekk irrisponda billi qal x'hemm miktub fil-liġi. U Jexua qallu hekk trid tagħmel, dak trid tagħmlu biex issalva, ma qallux le m'għandek bżonnu, għaliex qed inġibuha daqshekk fit-tul, daqshekk problema. Dak għandek bżonn tagħmel biex tkun tista' tgħaddi għal ħajja ta' dejjem. Ma tistax inti għax temmen f'Jexua issa dawk ma żommhomx. Ejja nagħmluha bħat tfal iż-żgħar. X'inhuma l-fatti tal-istorja? L-ewwel fatt huwa li kien hemm żagħżugħ kif ukoll l-espert tal-liġi tat-Tora u saqsew l-istess mistoqsija. Dak huwa fatt fiż-żewġ rakkonti. It-tieni fatt x'inhu it-tweġiba, ir-risposta li ta' Jexua. X'inhi it-tweġiba, ir-risposta li ta' Jexua? L-istess. Inti taf x'hemm miktub fil-liġi, inti tafhom il-kmandamenti, dawk trid tagħmel, ma dawk trid timxi, dawk trid iżżomm biex trid biex tgħaddi biex tikseb l-eternità, il-ħajja ta' dejjem. Sempliċi. Ħafna biex waqqgħu daw l-argumenti jgħidu li issa Jexua tagħna żewġ kmandamenti ġodda. U jiena nistaqsik u ngħidlek fejn tagħna ġiex kmandamenti ġodda Jexua. U jekk inti tiġini bil-Bibja biex torini fejn Jexua tagħna ġiex kmandamenti ġodda, jiena ngħidlek jiddispjaċini inti għadek ma fim xejn minn dak li Jexua qiegħed jipprova jgħalmek permezz ta' dak li hemm miktub. Illa għaliex ħafna jargumentaw li issa Ġesu tagħna ġiex kmandamenti ġodda, x'inhuma qedhom li u jikkwatawlek Mattew, nitlobkom morru hemm taf il-ktib ta' Mattew. Mattew kapitlu 22 versi 35 sa 39. 5 flus kollox m'għandniex ħafna, imma ejja ħalli naqrawhom flimkien. Ħalli naraw x'inhuma dal ġiex kmandamenti li Jexua tagħna verament ġodda. U wieħed minnhom għaref fil-liġi mela qed nerġgħu naraw. Taraw? Qed nerġa' naraw bniedem li huwa espert fit-Torah. Kemm hemm rakkonti fil-Bibja li titkellem fuq dawn in-nies. Araw, wieħed minnhom għaref fil-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu Mgħallem. Liema hu l-akbar kmandament fil-liġi? Qallu Jexua ħobb il-mulejjella tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir. U l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu. ħobb il-lajrek bħalek innifsek. U ħafna jgħidulek qed tara dawk huma l-ġiex kmandamenti issa rridu nimxu magħhom ħobb l-Alla u ħobb il-proxmu. Proset. Imma min qallek li dawn huma ġiex kmandamenti ġodda. Tant mhumiex ġodda illi dina xokkanti ħadd inħassdu biha ta'. Tafu li hawnhekk Jexua kien qed jikkwota t-Tora. Fit-Testament il-ġdid, xahru kaza. Fit-Testament il-ġdid kien qed jikkwota t-Tora Jexua, biża. Mhuma kmandamenti ġodda xejn. Iva, Jexua xokkanti kemm xokkanti kien qiegħed sempliċiment jikkwota t-Tora imma kien qed itina definizzjoni differenti ta' kif jaħseb il-bniedem li tiżomma, fl-aħħar mill-aħħar għalfejn ġie Jexua f'din id-dinja. Jexua ġie f'din id-dinja biex jorina kif għandna nimxu l-liġi, kif għandna nimxu l-istruzzjonijiet, kif għandna nimxu t-Torah. Għalhekk ġie Jexua f'din id-dinja. Għax il-bniedem kien qed iżomm il-liġi tal-Alla kif jaħseb lilu u kif qallhom Jexua stess, qallhom intom bir-regolamenti tagħkom bil-liġijiet li ħloqtu intom ġibtu it-Torah ta' Alla fix-xejn. L-istess bħalma żgur illum il-ġurnata Alla qed ifess fil-widnej ta' ħafna rajja spiritwali, imma ma jaqbillhomx jisimgħuh. Għalhekk ġie Jexua biex jallimna kif nimxu t-Torah, dak li kien qed jgħid issa hawnhekk. Ħajja ħanaraw minn fejn ġab dan it-tagħlim Jexua. Fejn kien qed jikkwota fit-Torah parti importanti li kwota hija talba li tingħat kuljum ġewwa Iżrael hija talba sabiħa, m'għandi xejn kontrija jien, m'għandi xejn kontrija li jgħiduha kuljum sakemm dak li jgħidu ovvja qegħdin jemmnuh u mhux jgħiduh
pappagal. Imma nista' nsarkilkom moħħkom illi għal nies ta' Iżrael dawk li verament jemnu f'Alla meta jgħidu din it-talba litteralment jgħiduha minn qalbhom u jafu x'qiegħdin ifissru. Fuq dan għan-Natali forsi xi darba nagħmluhulkom ukoll. Imma fejn kien qed jikkwota Jexua meta qallu Ġesu, meta qallu ħobb il-mulejja tiegħek b'qalbek kollha b'ruħek kollha b'moħħok kollu, fejn kien qed jikkwota Jexua. U kien qed jikkwota imkien aktar ħlief il-ktieb tad-Deuteronomju, l-aħħar ktieb li kiteb Mose qabel miet fejn kien qed jagħti l-istruzzjonijiet li taħalla lill-poplu tiegħu kien qed jgħidulhom dawn tridu tagħmlu issa intom. Ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 6 vers 4 jaqra hekk. Isma' o Iżrael, Alla tagħna il-mulej waħdu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Ma qed taraw, Jexua ma kien qed jivvinta xejn ġdid. Jexua kien sempliċement qiegħed jikkwota dak li kien hemm fil-liġi. Jexua lil dana l-għarif tal-liġi tal-espert fit-Torah, Jexua kien qed jikkwotah għal dak li hemm miktub fit-Torah. U anke llum lili u lilek, Jexua qed jagħmlilna permezz tal-Ispiritu Santu. Qed jikkwotana lejn it-Torah, qed jurina kif għandna nħobbu lill-mulejja Alla tagħna b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, b'sakkitna kollha. Kif se nagħmlu hekk? Billi segwi l-istruzzjonijiet li Alla tagħna fit-Torah. Jekk inti m'intix ħassegwi dak l-istruzzjonijiet, ma tistax tħobb Alla b'qalbek kollha. Imma qed taraw ma kien hemm xejn ġdid. Aqqas fit-tieni wieħed għax imbagħad qallu dan huwa l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed, dak huwa l-ewwel wieħed. Kulħadd jaf li l-kmandamenti hemm 10 u l-ewwel 4 li jiġbru kif għandek tħobb il-Alla b'moħħok b'qalbek u b'saħħtek kollha huma l-ewwel 4. Dak huwa l-ikbar kmandament. L-ewwel 4 jinġabru f'dak il-kmandament il-kbir. It-tieni kmandament li qed jirreferi għal Jexua ħobb il-lajrek bħalek innifsek huma s-sitt kmandamenti l-oħra li fadal. Imma nerġa' ngħid fejn kien qed jikkwota Jexua, lejn xiex kien qed jippuntah il-dan u din id-darba morru fil-ktieb tal-Levitiku. Dak il-ktieb illi ħafna jaqbżu il-għaliex jgħidu li issa dak m'għadux għalina illum u allura ma nafux il-messaġġ ġo fih x'inhux, meta nkunu nafu x'inhu l-messaġġ illi aħna qed nistudjawh bħalissa fil-paraxà huwa messaġġ interessanti sabiħ ħafna. Mela, Levitiku 19 vers 18 fejn jaqra hekk. La titħallas u la tbejjitx f'qalbek, jiġifieri tħallix mibeda tikber f'qalbek. La titħallas u la tbejjitx f'qalbek l-ulied il-poplu tiegħek imma ħobb lajlek bħalek innifsek. Jiena il-mulej. Dak kien qed jikkwota Jexua meta qallu dan huwa t-tieni kmandament. Ħobb il-lajlek, ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Mela għat-tieni darba Jexua kien qed jerġa' jikkwota minn ġol liġi, minn ġol Torah. Għaliex Jexua jekk verament qed jammar f'qalbek, jekk verament qiegħed fik, qed jiggwidak, qed imexxik lejn it-Torah. Lejn dik trid timxi inti, dik trid tkun taf x'qed jgħidilna fiha l-mulej, ma dik trid timxi biex tkun taf Alla x'qiegħed jgħidilna. Ftakru tiegħi li Jexua qatt ma qal xejn minn tiegħu. Dan huwa diskors ta' Jexua li qal isma' jiena ma ngħid xejn minn tiegħi, jiena ngħid dak li smajt il-missier jgħid. U lill-missier semħaw jgħid dan id-diskors meta kien qed jagħti din l-istruzzjoni lill-poplu tiegħu. Kemm kbira li ma nistax neħelfu għax inkella ntawlu ħafna. Min kien dak il-bniedem, min kien dak li ta' il-liġi lill-poplu tiegħu? Mhux Jexua stess. Jexua huwa l-kelma, huwa Jexua li tkellem fuq l-għolja ta' Mount Sinai biex ta' daw l-istruzzjonijiet. Kif jista' jkun illum iġi Jexua u jgħid in-nies m'għadhomx jgħoddu bil-maqlub? Jexua dak li sema kien jirrepeti u dak huwa d-diskors li sema u dak huwa li qed jirrepeti. Ma jista' jkun qatt jiġi kontra dak li sema l-missier jgħid fis-sema. Ħbib tiegħi, biex nagħlqu l-programm tagħna
nixtieqkom verament is-sensiela ħawwafqu għal daqstant. Qabel forsi jitla xi programm ieħor, nħeġġiġkom aħsbu u meditaw bis-serjetà fuq dawn l-affarijiet li qegħdin tisimgħu. Il għaliex bħalma qed taraw il-mistoqsija kienet waħda dejjem fiż-żewġ rakkonti differenti, ir-risposta kienet dejjem l-istess fiż-żewġ rakkonti differenti, u r-risposta il-mistoqsija dejjem kienet x'għandi nagħmel biex ngħaddi għall-eternità u r-risposta dejjem kienet oqbd il-kmandamenti u imxi warajja. Dejjem hekk kienet ir-risposta. Mela aħna rridu nimxu wara Jaxwa u nobdu il-kmandamenti. Ftakru illi għad irridu nidru qudiemu għall-ġudizzju. U jiena, għaliex nemmen dak li nemmen, u nagħlem dak li nagħlem, għaliex meta jiena nidher qudiemu, jiena rrid nisimgħu jgħidli bħalma hemm miktub fil-ktieb ta' Mattew 25 vers 21 sewwa għaddej tajjeb u fidil. Dak id-diskors li qed nisimgħu jgħidli jien. Imma dawra ħafna li jgħidu issa m'għadniex taħt il-liġi, dawra ħafna li jgħidu t-Tora mhijiex għalina, dawra ħafna jgħidu x'issa Ġesu waqqa l-liġi, dawk rridu jqogħdu attenti. Għaliex dawk se jisimgħu il-verżjoni l-oħra, dawk se jisimgħu x'qal Jaxwa f'Mattew kapitlu 7 vers 23. Fejn xejn jidhru qudiemu se jgħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn qudiemi intom li tagħmlu il-ħażen. X'inhu l-ħażen ħabib tiegħi? Inti forsi tgħidli jien ma nagħmilx ħażin. X'inhu l-ħażen? U x'inhu l-ħażen? Ir-risposta jtina l-Apostlu Ġwanni jekk immorru fl-ewwel ittra ta' Ġwanni kiteb 3 ittri, immorru fl-ewwel waħda u naraw illi mill-ewwel ittra ta' Ġwanni immorru fit-tielet kapitlu, it-tielet kapitlu vers 4 fejn jaqra hekk. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi, għax id-dnub huwa ksur tal-liġi. Mela jekk inti m'intix iżżomm is-sibt qaddis, inti qed tikser il-liġi, mela qiegħed tagħmel dnub. Bħalma jekk inti qed tagħmel adulterju, qed tisraq, qed tikdeb, qed tikser il-liġi, mela inti qiegħed tagħmel dnub. U ara xejdinna ukoll fl-ewwel ittra ta' Ġwanni, nibqgħu fl-ewwel ittra ta' Ġwanni din id-darba mmorru fit-tieni kapitlu versi 3 u 4. U b'dan nafu li narfu lil Jaxwa jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena nafu u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu huwa giddieb u l-verità mhijiex fih. Isimgħuha din l-iskrittura ħbib tiegħi. Isimgħuha. Kull min jgħid jien nafu u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu huwa giddieb u l-verità mhux fih. Mhux billi tgħid jien Kristjan, amen, halleluja, praise the Lord kif inti brother. Ma jfisser xejn għal Alla l-Missier jekk inti m'intix timxi mal-kmandamenti. Dak li qed jgħid Ġwanni huwa l-istess dak li rajna f'dawn l-4 programmi ta' kif Jaxwa risponda għal dawk iż-żewġ mistoqsijiet. Imxu warajja u żomm il-kmandamenti. Naħseb il-massaġġ li kellu wassaltulkom ħbib tiegħi, ma baqalix aktar x'ngħidilkom ħlif bħal dejjem toqgħodux fuq dak li jgħid il-bniedem imma oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub f'dan il-ktieb. Oqgħodu biss fuq dak li jgħidilkom Alla ħbib tiegħi jkunu bħal Berjani, fitxu x'hawn miktub hawn. Sibu xi ħaġa kontra dak li qed ngħid jiena f'dan il-programmi f'din is-sensiela. M'intom ħassibu xejn f'dan il-ktieb. Ħatiġu kontrija biss jekk tmorru għand ir-rej spiritwali tagħkom u joqgħod jgħidilkom intom rajtu dak il-programm, belakom serb. Hemmhekk ħatiġi mbagħad tibda ssib l-iskużi kollha li tista' ssib biex tiġi kontra dak li qed nagħmel jien. Ma bħalma dejjem ngħidlek, toqgħodx fuq li jgħid il-bniedem, oqgħod biss fuq dak li hemm miktub. Bħal dejjem it-tislima tiegħi minn għandi minn għand sħabi tal-komunità Malta Messjanika insellmulkom. Shalom.